Bħala parti mill-festi tal-Indipendenza, il-Partit Nazzjonalista jtitella wirja ta' ritratti mill-fotografi ta' Media.Link Communications bit-tema Malta, b'xelta ta' ritratti mill-pajsaġġ u l-ħajja Maltija. Il-ftuħ tal-wirja saret il-ġimgħa wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għall-affarijiet tal-Parlament, David Agius, fil-preżenza tal-fotografi li qed jesibixxu xogħolhom u numru ta' ħaddiema ta' Media.Link u tal-Partit Nazzjonalista. Il-fotografu Roberto Runza tana aktar tarif dwar din għal-wirja. Din hija l-ewwel wirja li tissir mill-fotografi ta' Media.Link Communications għall-55 sena tal-Indipendenza. Il-wirja se tkun miftuħa mill-5 sad-9 ta' filgħaxija sal-aħħar ta' Settembru. Martin Agius, fotografu ta' Media.Link Communications, spjega magħna l-għażla tiegħu tar-ritratti eżebiti. Ir-ritratti li għażiltu huma r-ritratti li nħobb immur niġbed fil-ħin liberu tiegħi. U t-tema peress li kienet Malta għażil dawk li ħadd madwar ix-tajtiet ta' Malta finżul ix-xemx jew fitluħ ix-xemx. U huma kategorizzati bħala fine art landscape. L-istess għamel il-fotografu Matthew Tabone fejn ix-xelta tiegħu trattat ċeni mal-lejl. Għandi wieħed l-imdina bil-lejl li hija l-iktar post storiku ta' Malta li fl-istess ħin peress li t-tema tal-exhibition hija Malta ħloqt effett ta' dawl kulur il-bandira Maltija. U l-ieħor huwa ritratt ieħor li nuru tradizzjoni Maltija tal-lob tan-nar. Xeni simili ġibidhom il-fotografu Josef Gallia li tratta aktar il-kult festiv f'pajjiżna. L-għażla tiegħi bħala wirja ritratti li tellajt huma rigward il-kultura Maltija. Jien hu pjaċir niġbed ħafna l-kultura Maltija u fosthom nar, festi, l-proċessjoni bħal tad-Duluri, bħal tar-Rabat fejn jisparaw ħafna karti. Festivals tan-nar dawk huma aspetti li personalment jogħġbuni ħafna fejn jidħlu festi u kultura Maltija. Nieħu gost li nara l-kultura Maltija tiġi rrekordjata b'daw it-tip ta' ritratti. Il-Viċi Kap David Agius f'diskors waqt l-inawgurazzjoni uffiċjali fid-Dar Ċentrali ratħajl il-fotografi tal-impenn tagħhom fuq xogħolhom li jwasslu dawn ix-xeni mill-isbaħ miġbuda lill-qarja tal-gazzetti In-Nazzjon u l-Mument u l-portal ta' Media.Link Communications netnews.com.mt. Kull min se jżur id-Dar Ċentrali għal żmien il-Festi tal-Indipendenza jista' jakkwista dawn ir-ritratti b'donazzjoni lill-Partit Nazzjonalista. Dawn jistgħu jinkisbu wara l-luq tal-wirja nhar is-Sibt 28 ta' Settembru.